Id-dinja hija ċċana l-paċi, hija ċċana wkoll għall-ferħ. Stqar dan l-Arċisqof Charles Scicluna fil-messaġġ tiegħu tal-miliet. Huwa fakkar kif il-Papa Franġisku fil-bidu ta' dan ix-xahar għamel riflessjonijiet dwar il-presepju. Jiena ninnota b'ferħ kbir li fid-djar tagħna għadna nożżu il-presepju. Kien San George preka stess li f'kull dar xtaq li jkun hemm presepju ċkejken mqar grotta u lill-katekisti tiegħu tal-mużew għallimhom li fil-miliet lil kull tifel u tifla li jmorru għall-katekeżi fl-oqsma tagħhom jagħtuhom grotta jew bambin jew presepju żgħir biex jieħduh magħhom id-dar. Il-Papa fakkar fis-sinifikant u l-għożża tal-presepju, is-sinifikant profond u veru tal-miliet. L-Arċisqof qal kif fil-presepju insibu s-siġar, grotta, baqra u kwiekeb li juri kif il-ħolqien kollu jadura l-misterju ta' twelid ta' Ġesu tarbija. Monsinjur Scicluna stieden li daw kollha li jħossuhom imtaqlin b'ċerti ċirkustanzi tal-ħajja sabiex jersqu lejn il-maxtura tal-mulej u jgħidulu talba profonda. Filwaqt li lil dawk li huma ferħanin ħeġġiġhom sabiex jaqsmu l-ferħ tagħhom mal-proxmu kollu. Jekk hemm xi ħadd li huwa ferħan u għandu għaliex jifraħ, jalla l-ferħ tiegħu ikun jista' jaqsmu mal-proxmu tiegħu. Kemm ħaġa sabiħa li fil-miliet aħna nagħtu rigali lil xulxin biex infakru li rċivejna l-aqwa rigal. Alla sar bniedem, nistgħu inħarsu lejh u nistgħu wkoll naraw ir-risposta tal-imħabba tiegħu għal kull wieħed u waħda minnha. L-Arċisqof temm il-messaġġ tiegħu billi appella biex kulħadd jiftakar li l-miliet hija festa fejn twieled il-prinċep tal-paċi u l-paċi tal-qalb hija l-akbar rigal u l-ikbar barka li hu jawgura lill-poplu Malti Wawċi.